Ir-reliġjon qed tintuża minn uħud mill-movimenti tal-le biex jitwassal messaġġ kontra dħul tad-divorzju f'pajjiżna. Fost l-oħrajn billi jpinġu wiċċ Kristu fuq il-billboards u jaqraw siltiet mill-Bibja waqt konferenzi tal-aħbarijiet. Dwar l-użu tal-ispiritwalità f'dibattitu dwar dritt ċivili fi stat lajk, il-Prim Ministru minflok iddisassoċja ruħu qal li kulħadd għandu dritt tal-opinjoni. Li kulħadd għandu l-libertà li jesprimi l-opinjoni tiegħu. Li qed jiddispjaċini huwa li hawn mezzi tal-istampa, inkluż is-Super One, li mhux qed iħallu spazju ugwali bej min għandu opinjoni differenti biex jesprimu lilhom infushom. Jien jidhirli li dan huwa ħażin u għandi nitkellem kontra tiegħu. Grazzi. Ma taqbel jiġifieri li jintużaw Kristu. Matul l-attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista qed tkun diffiċli biex il-ġurnalisti jsaqsu bil-libertà l-mistoqsijiet tagħhom lill-Prim Ministru dwar id-divorzju. Anke llum uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista għamlu minn kollox biex jimblukkaw il-bib li kien ħireġ minnu Lorenz Gonzi. Sa dan it-tant waqt il-laqgħa politika fil-Marsa l-Prim Ministru qal li bid-divorzju iż-żwieġ mhux se jibqa' permanenti. Qal li minflok nistennew li l-familja tirranġa u tinbidel biex taqdi lis-soċjetà, għandna naqbdu s-soċjetà u nġelwa tinbidel għall-familji.